Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq il-qalb imqazza ta' Ġesu. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, arawni, jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ imxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvahom minn kull fejn xterdu fi żmien isħab u s-switt tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet, inġibhom lejn arthom, nirawhom fuq il-muntanji ta' Iżrael, fil-widien u l-meddiet kollha tal-art. F'merad bnina qatt nirawhom u fuq l-ġibla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimirħu f'art tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael. Jiena stess nira n-naċ tiegħi u jiena nserraħhom oraklu ta' Sid il-Mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, inreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa il-ġrieħi tal-miġruħa u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nirrawhom bil-ġustizzja. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ jħodni. Hemm hu jirrejjaqni. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqarr jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Inti tħejja mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Iż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Il-Mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbib miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Allelujja, allelujja. Jiena raj it-tajjeb jgħid il-Mulej, jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-Fariżej u lill-kittieba din il-parabbola. Minu dak fostkom li jkollhom it-tnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ biha u jerfaħha fuq spalleħ. Imur id-dar isejjaħ għandu l-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smewwiet, ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Din il-ġimgħa niċċelebraw is-sollenità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Fil-fatt, ix-xahar kollu ta' Ġunju hu ddedikat lill-qalb ta' Ġesu. X'nifhmu allura bil-qalb imqazza ta' Ġesu? Il-qalba fiżika ta' Ġesu is-simbolu tal-imħabba ta' Alla għalina. Ix-xbija tal-qalb imqazza normalment turi l-qalb tiegħu imkebsa bin-nar.
il-kuruna tax-xewk, is-salib u l-ġerħa għadha d-demma mill-lanza li nifdita. In-nar jirrappreżenta l-imħabba tiegħu u l-Ispirtu Santu. Il-kuruna tax-xewk, is-salib u l-ġerħa tal-lanza huma simboli tal-passjoni, l-għalaqqat tal-imħabba ta' Alla. Il-passjoni turi li Alla jħobb lil dawk li joboduh u jiġħduh, mhux biss fl-modi, imma llum ukoll, imħabba li tidher estrema għax tmur lil hemm mill-fehma tagħna. Wara kollox, min ħajkun lest li jmut għal dawk li joboduh? Għaliex Alla għandu jmut għalina, imma huwa jħobbna u jmut għalina mhux għax jistħoqilna, ma jħobbniex għax nagħmlu t-tajjeb, ma jħobbniex anqas meta nagħmlu l-ħażin. Din tista' tidher ħaġa stramba u anke diżappuntanti. Aħna naħsbu li aktar ma naħdmu u nagħmlu affarijiet tajba, se nimmeritaw imħabbtu bħal xi stilla tad-deb fuq il-pitazz. Imma l-imħabba ta' Alla mhux hekk taħdem, għax l-imħabba mhix xi sentiment li jgħaddi. Alla huwa mħabba, l-istess essri tiegħu, ma jaqaf qatt iħobb. Il-ġen tal-imħabba ta' Alla jidher ċar fil-Vanġelu. Ġesu jirrakkonta parabola fejn rajb mitnaġa jintebaħ l-intilfitlu waħda. Intilfet fid-deżert, allura se tmut jekk ma ssibx għajnuna? Ir-raj iħalli d-99 naġa bil-għaqal biex imur isib lil dik l-imqarba. Kif jagħmel sens dan? Ebda raj normali ma jħalli warah bla protezzjoni 99 naġa, sempliċement biex joħroġ ifittex waħda, imma Alla jmur xorta waħda. Imħabtu għad 99 naġa jadaqs imħabtu għal dik il-waħda, għax hi infinita. U jiġi jfittex lili u lilek, jerfana minn kull fejn spiċċajna mwaħla. Il-ħajja hija qiebsa u żbalji nagħmlu, imma l-imħabba ta' Alla tħeġġeġ sew fl-irkejjen mudlama ta' ħajjitna u sew f'dawk imdawla. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!